Jo, bdejna bil-pjanta, għal mitnajlek, nadilkom tal-portijiet, tal-żewġ portijiet. U għonek importanti li ħriġna li għandek is-sliema, il-ċentru tal-sliema, għandek il-ċentru tal-belt u għandek il-ċentru tal-kottoniera. Li bla dubju ta' xejn għonek għanna ġawra li t-sarajt għada edba t-infetaq palis, għax kienet jisa minsija l-zona tal-kottoniera. U biex jisir dan, u importanti li konna dan il-link bejna unek u bejna ta' Marsa Mxed għal Porti l-Kbir. Din huwa possibbli biex issir mina taħt il-Belt Valletta mingħajr ma tmiss xi archaeological remains li hemm taħt il-Belt, għaliex taħt il-Belt hemm mini, jiena naħseb huwa wieħed mill-ftit nies f'Malta li nżilna hemmhekk ġol it-Tanis, it-Tanis mhux dak li ngħidulhom aħna tal-servizzi li qegħdin bewiet wieħor 2 metri, 3 metri taħt il-wiċċ triq. Aħna qed nitkellmu tal-nies li qegħdin mal-livell tal-mabaħar. Imxejthom, jiġifieri konna xi 10 kollha ħbula, jiġifieri u wires għaliex jekk tintelef hemmhekk m'għandek ċans li ssib ċans biex terġa' titla' ssib l-exit. Anyway, jiġifieri dawk qegħdin iktar fiċ-ċentru tal-belt, jiġifieri il-mina li qed nipproponu hawnhekk ma teffettwax dawn il-tannis li nsemmi. U propju qed nissuġġerixxu jiġu minn hawnhekk u mhux iktar fil-qosor għaliex imħabba li l-baħar hawnhekk ikun għadu qawwi. Allura qed nipproponu li l-ferries jitilqu minn mislima waterfront jgħaddu minn wara taħt il-bridge tal-Manuel Island, by the way hemmhekk il-bridge irid jitwaqqadak u irid jitkabbar skont il-pjan u jgħaddi minn hawnhekk naturalment jgħaddi minn taħt il-belt u mbagħad jgħaddek magħna tal-isla l-kottoniera u l-karkara. U tinsew x'hawnhekk dan il-qudiem se jinbena meta jinbena l-Smart City. U allura in-nies minn ta' Smart City kull ma jridu jifhem biex jmorru jiġu għal tasliema hawnhekk ngħidlek jiena f'temp ta' 10 minuti tkun tasal mal-ewwel minn ta' Smart City tiġi mal-ewwel għal tasliema. Jifieri importanti li naqdu l-iskop huwa li naqdu dan il-tliet ċentrijiet maġġuri tal-Inner and Outer Harbor Area. Issa il-punt ieħor li rid insemmi hawnhekk huwa importanti ħafna li hawnhekk għalkemm qed nippreżentaw bħala azzjoni nazzjonali għandna nwarbu daqsxejn il-politika min-nofs għaliex dan proġett li mhux se jitgawda biss minn partit ta' azzjoni nazzjonali jew kellha minn partit tal-Laburisti jew kellha tal-Nazzjonalisti jew Alternativa Demokratika hawnhekk qed nitkellmu il-proġett li għandu jitgawda minn din il-ġenerazzjoni u l-ġenerazzjoni ta' warajna. Jiġifieri importanti li jkollna diskussjoni mhux għandu nippreżentaw xi ħaġa fatta komplet, importanti li jkun dialogu. Aħna ħassejna li wara rajna l-proposti il-gazz dan l-aħħar tal li għamlu l-ATD u mbagħad wara l-Kunsill Lokali preżentaw proposta fl-opinjoni tiegħi hija aħjar milli kien għamlu l-ATD u aħna hawnhekk ngħidu la proposta li jidri naħna hija jarġa aħjar minn dak iż-żewġ proposti li saru. Imma però importa li aħna ma ngħidux li aħna dinja finali u allura nifhmu wkoll hija Vanġelu. Importanti li jkollhom diskussjoni għaliex dan il-post il-proġett se jitgawda minn din il-ġenerazzjoni u l-ġenerazzjoni ta' warajna. Għadna attenti wkoll hawnhekk issa kissan urikom li nieħdu l-attenzjoni għall-bżonnijiet ta' residenti għal nies tal-kummerċ u għal kull min jżur din iż-żona. Issa l-sampa l-oħra. Issa dan huwa l-pjan ma' serpent tal-Sliema Waterfront. Hawnhekk qed nipproponu li bħalissa il-ħajt tal-baħar huwa x'imkien hawnhekk. Jifina għed n-proponu li għaw jieġi reclaimed u jek jieġi reclaimed għaw nek jkun nistaw n-ħolqu dan il-ġnien n-wessaw it-triq u wessaw l-erja fil-lem paved u dim il-ħwienet u naturalment kun nistaw namlu ħafna affarijiet oħra kif se nitkellem iktar qudiem. Ma l-importanti
li sanżommu il-ċentru ta' taslima imdawar ma' unek, jġifiri għandek bilsa ta' Street u Tower Road u Descent u il-Ferries. U mux iċċala il-ċentru minna unek imur għannata ta' t-tinja. Għalina, għana xossu li dan kien il-ċentru u għandu jibqa il-ċentru ta' taslima. Għallu, l-importanti li namlu li nimpruvjaw, nsebħuħ, għalli, jifim, iktar natturaw, iktar nis għal-kummerċ, naturalment, u iktar nis biex jizuru dan il-post. Għawnek, nil-proponu li, għaparti minn da' proġett li san semmi, li għandek park, parkeċ, lew l-lejdi dijek, Mr. Jizban, għallu ġeċi 400 karozza, parkeċ 400 karozza, il-Kunsill Lokali ħareġ bil-proposta għal 500 karozza, għawnek il-nixina ndaħlu 1016 karozza, u sa' nispiega kif il-nixina ndaħlu dan l-ammont. Palma kullħat jaf li il-parkeċ huwa importanti għal-mod speċjali għas-settur tal-kummerċ. L-attrazzjoni prinċipali li ndaħlu għawnek sa' jkun huwa dawnu il-Super Yachts. Kuna bazi għas Super Yachts. Jina sifirt kemm il-darba, rajt ħafna waterfronts, però u rajt per eżempju tikkomparaħ dan ma' Saint-Tropez, Saint-Tropez huwa magħruf jekk jiġifieri għandu dik il-fama tat-tirak, Saint-Tropez, jekk tmur hemmhekk għandek belt antika, irranġata, pulita, għandek ħafna paved areas, shopping area tal-lussu, u mbagħad għandek il-Super Yachts. Il-Super Yachts, nies ħafna nies jmorru hemmhekk biex jaraw l-artisti fuq dar Super Yachts u għandek naturalment il-bowls sbieħ ukoll, jiġifieri u n-nies tarhom jippassiġġaw mal-kosta fejn ikun hemm dawn il-Super Yachts. U naturalment dawn il-Super Yachts jħallulek jonfqu l-flusu. Dawn jista' jkun hemm il-Super Yachts jiġulek għal jew bħala bażi tagħhom, jew inkella jkunu port of call, jiġifieri jkun għad fil-Mediterranju u l-ek jumejn hawnhekk. U mbagħad għandna dik se tkun the main attraction. U mbagħad ħassejn li nipprovaw fin-nofs inħallu ħdejn miftuħ, biex ma tilfux il-veduti, noħolqu hawnhekk water feature, water feature llum faċli biex tagħmilha, m'hemmx għal fejn tkun ġas bħal fontana, bħala nagħmlu waħda bħal ta' ġinif, ħana ta' ġinif qiegħda kbira, però tista' tagħmlu water feature fil-baħar. Mbagħad hawnhekk konna l-ferries, għandek erba' pontus hawnhekk għal il-ferries biex jmorru lek dik semmejtilkom qabel biex għall-links għall-belt u għall-belt u l-kottonera u jkollek dawn organize berthing għal local cruises u għal local cruises kemm għal harbor cruises u kif ukoll għal leisure cruises. Għal għandek ta' Captain Morgan għandek ukoll tal ħera, etc. U għamnek kollok ukoll areas għal jottijiet kbar. Għaliex ħafna drabi jottijiet kbar mhux possibbli torbothom jiġifieri fil-marina s-soħra. U mbagħad ukoll naħsbu ukoll għażar. Għanna ħafna dajes hawnhekk marbutin fin-nofs tal-bajja, dak il-għalam għandna nagħmlu spontu żgħir u jkollu organizzati. Mhux min ikollu dajsa żgħira minn għandu l-esperjenza jorbotlok id-dajsa hawnhekk u jkun dajsa oħra biex jaqbad minn maxxatt biex imur għal fuq dajsa l-oħra, fuq dajsa tiegħu skorri. Jiġifieri importanti li dan ukoll innaħsbulhom biex ikollhom daqsxejn pontu żgħir fejn jorbtu d-dajsa tagħhom. Hawnhekk għandna wkoll marina żgħira ta' 110 bert għal-jozz u naturalment dan il-breakwater. Breakwater huwa importanti kemm biex jipproteġi għal kemm il-marina u għas-super yachts u wkoll għal maltem li palma ta' fuhom hawnhekk meta jkun maltem tifladja bl-ilma baħar. U hawnhekk li tnajt ukoll illi jekk kemm il-darba noħorġu il-barra dan il-land reclamation tispiċċa din id-daħla kif nuri hawnhekk kif qiegħda bħalissa, bħalissa l-mewġa tidħol u titfarraq hemmhekk għaliex m'għandix fejn tiskappa. Mentri inti jekk minnu tekniċi hawnhekk għandna periti jistgħu jifhmuni li jekk għandek mewġa hawnhekk iktar għandek ċans tibqa' għaddejja u mhux titfarraq hawnhekk u naturalment jitla' l-ilma fit-triqa.